Irridu noħolqu qafas li filwaqt li jirregola ċ-ċimiterji iħares il quddiem lejn metodi ġodda ta' tfin li huma iktar effiċjenti u sostenibbli għal pajjiżna. Stqar dan is-Segretarju Parlamentari għall-Ippjanar Michael Falzon waqt li kien imniedi dokument konsultattiv dwar l-iżvilupp fiċ-ċimiterji. Falzon sostna li għalkemm dan huwa suġġett delikat fejn wieħed għandu dejjem jirrispetta riti tradizzjonali u reliġjonijiet diversi, ma nistgħux nibqgħu f'sitwazzjoni fejn ma jkun hemm l-ebda tip ta' sistema li tirregola ċ-ċimiterji f'Malta. Il-kap eżekuttiv tal-MEPA Johan Buttigieg fisser kif fuq talba tal-Gvern f'Ottubru li għadda nħatar working group li fassal qafas ta' politika imsejjes fuq 3 pilastri ewlenin: il-qasam soċjali, dak ambjentali u s-settur ekonomiku. Permezz ta' dan il-qafas li kien infassal b'konformità mal-liġi Ewropea, il-MEPA qed tiffoka fuq l-estensjonijiet ta' ċimiterji esistenti u mhux żviluppi ta' ċimiterji ġodda. Dan filwaqt li tippromuovi metodi alternattivi ta' tfin bħall-użu tal-krematorji. F'dan ir-rigward il-Perit Rej Fil-Għaxaq spjega kif id-dokument ippubblikat jinkorpora fih numru ta' rekwiżiti li l-applikanti jridu jsegwu meta ssir xi applikazzjoni, inkluż ir-riskju ambjentali u arkitettoniku. Intant irriżulta li f'Malta hawn ftit il fuq minn 50 ċimiterju li għadhom jintużaw mill-pubbliku, b'34 minnhom li huma proprjetà tal-Knisja u 3 tal-Komunità Ludija.